Noqogħdu kmieni kull jum malli tqum. Tisma' l-ġurnali f'idejhom it-tmur. Donnu bħal floba tal-aqwa u l-aħjar kemm seddu din ir-roda iddur. Segwi wara il-poplu tat-triq. Irredden dejjem mingħajr xejn ma jqis. Kemm sara jista' qed jagħmel bil-ħsieb kemm bil-fuq u kemm tiegħu l-emin. Ta' kull jum tul il-jum dil-ħuġġieġa dejjem tkebbes tantika bla qis. U minflok qed tkisser dik li aħna flimkien ksibna ma' żmien. Nasbu biex innaqsu differenzi li ġeluna ninsew li xulxin. U l-kol fix-xibka ta' d-dinja qegħdin fi aħna mismumin. Kulħadd jixxenna biex hu jkun l-aħjar bla jikkonsidra li sibu fl-isptar. Ġurnata waħdu ħadd m'għandu fil-qrib bħal il-tim għax tal-mart sar il-sin. Kieku bħal aħwa ftit nasbu fl-oħra u mhux lil ġarna inħallu fit-tajn. Inħadnu l-lozza bejnietna r-rispett u l-snin u naħsbu f'xulxin. Ta' kull jum tul il-jum dil-ħuġġieġa dejjem tkebbes tantika bla qis. U minflok qed tkisser dik li aħna flimkien ksibna ma' żmien. Nasbu biex innaqsu differenzi li ġeluna ninsew il-xulxin. U l-kol fix-xibka ta' d-dinja qegħdin fi aħna mismumin. Jeħtieġ nifhmu illum għas-ser nitkisru żgur naħdmu flimkien. Ejjew naħdmu wid fid bla mal-pika tkun sid. Ta' kull jum tul il-jum dil-ħuġġieġa dejjem tkebbes tantika bla qis. U minflok qed tkisser dik li aħna flimkien ksibna ma' żmien. Nasbu biex innaqsu differenzi li ġeluna ninsew il-xulxin. U l-kol fix-xibka ta' d-dinja